L-Assemblea ta' din is-sena l-2024 hija mmarkata mhux biss bħarsa lura lejn dawn l-4 snin li fihom ħdimna bħala Knisja li tilqa' li tisma' li takkompanja u li toħroġ f'outreach għal tant realtajiet fostna, imma wkoll bħarsa mimlija tama lejn is-sena tal-Ġublew, is-sena 2025. Waħda mill-affarijiet li laqtuni ħafna f'din l-esperjenza ta' komunjoni u ta' komunità kienet il-fatt li aħna nitolbu u niddiskutu kif se nkunu sinjal ta' tama, l-ispirtu mexxina biex nifmu li anke nkunu preżenza ta' ferħ, preżenza radikali li terġa' tfittex l-għeruq tagħha, preżenza li tkun ta' rikonċiljazzjoni u preżenza wkoll li tieħu ħsieb il-fqir.